Passio Domini nostri Iesu Christi, secundum Ioannem. Kif dan iż-żmien marbut mal-għajt jattira l-entużjażmu mid-dilettanti Maltin, fid-Dar tal-Provvidenza qed tiġi esebita wirja unika li qed turi l-passjoni ta' Kristu f'forma ta' prasepju. One News żar din il-wirja li nħadmet kollha b'materjal riċiklat minn affarijiet li nataw lid-Dar tal-Provvidenza bħala donazzjoni u anke skart. David Muscat li huwa d-direttur ta' drama fih dan id-Dar tal-Provvidenza sqar kif din il-wirja servit bħala opportunità sabiex ir-residenti jistgħu jkunu involuti b'mod attiv. Fil-fatt dan l-istazzjon ra li t-tnejn mir-residenti jieħdu sem fil-wirja permezz ta' kostumi. David sqar kif għalkemm il-wirja mhix miftuħa kompletament għall-pubbliku wieħed xorta jista' jara fil-waqt li jikkontribwixxi għal għan ġust. Din is-sena minħabba l-pandemija il-pubbliku ma jistax jiġi jara s-saċ, imma ovvjament min jiġi jagħti donazzjoni hawnhekk mhux ħanajdulu le, hija miftuħa propju għall-istaff u għall-residenti ta' Dar tal-Provvidenza. Imma ħassejna illi dan il-kapolavur li għandna li kif ittafu intkom ukoll huwa magħmul minn affarijiet riċiklati għandna nagħtuh daqsxejn ta' imbuttatura. Ir-Resident Chris Gregory sqar kif dawn l-attivitajiet fi żmien il-festi kienu għadhom u jibqgħu għal qalbu. ħassejtni ħafna gburi li l-play u hekk isa terapija u resta meta tidħol ġo fiha tkun tista' tagħmel iżjed u iżjed.